Eżis ħbib, merħba għal darb'oħra fir-Rescue Center tagħna. U llum ħankunu qegħdin niddiskutu din il-biċċa amara li hawn warajja li aħna semmejna Madame Baroque. Din il-biċċa amara li għandha hawnhekk użajna ħafna mill-metodi li aħna nużaw waqt il-programm u kif ukoll meta nkunu qegħdin nagħmlu xi xogħlijiet xi ftit ekstravaganti. Fil-fatt din il-biċċa amara għandha ħafna tekniċi fiha imma ħanibdew bil-proċess kif idimniha. Mela, l-ewwel ma binna fejn hawn l-istampa fuq din in-naħa għamilna ftit crackle effect u użajna kulur ċar fuq il-crackle. Dan għaliex bażikament aħna ridna li meta inti tmiss fejn għandek l-istampa jidher ukoll ftit imqabbes. Allura ridna noħolqu dak l-effett antik mhux biss għax għandek stampa imma wkoll għax din il-biċċa amara kienet primarjament biċċa amara milli aħna mdorin naraw, speċjalment fid-djar antiki, u ridna noħolqu xi ħaġa kompletament differenti. Fil-fatt qabel ma bdejna l-proċess aħna li għamilna din kellha il-forom imwaħħlin kemm fuq il-kxaxen u kemm fuq il-bibien, żarmajna kollox. Mbagħad li għamilna tajnija ħasla tajba biex kemm jista' jkun inneħħu tħaħen li kienet ħadet ma' żminijiet kif ukoll mbagħad xkatlajnija sew biex imbagħad iż-żeba u l-effetti l-oħrajn kollha li kellna bżonn noħolqu iżommulna. Wara li naddafna u lestejna u għamilna l-crackle effect, rajna fejn ridna nagħmlu l-istampa u l-istampa samnija billi użajna daw il-forum. U daw il-forum li użajna aħna li jitawġu ħloqnihom u markajnihom biex nkunu nafu eżatt fejn iridu naslu bejn l-istampa u l-effett ieħor. Mela, hawnhekk x'għandna? Hawnhekk għandna raised stenciling. Bażikament huwa stenciling imma użajna paste apposta biex dad-disin jiġi imqabbes. Wara bdejna wara li għamilna raised stenciling nixef u xkatlajnieh hawnhekk għamilna ftit bdejna nisfumaw kuluri differenti. Fil-fatt użajna il-cream, użajna l-mustard, il-mustard mbagħad ħallatnieh ftit mal-aħmar biex jiġi ħarir iktar skur u użajna l-iswed. U hawnhekk ħloqna blending ta' 4 kuluri f'xulxin. Meta nixef kollox, badna l-stencil u bdejna nużaw l-istess kuluri li użajna u anka il-kulur debini biex noħolqu dan l-effett antik, effett li ġi tridimensjonali wkoll dak il-mod aħna qegħdin naraw din l-istampa b'modi differenti u li ipaxxu l-għajn. Ħloqna wkoll effetti differenti fis-saqaj, fil-fatt waħda minnhom miżbuha bil-mustard u mbagħad tajnija id-deb u fuq għamilna ftit iswed u s-siq l-oħra żbajnija sewda u għamilna il-gold leaf. Ħaniddiskutu ftit ieħor il-gold leaf dalwaqt. Il-pumi qabel ma bdejna dal-proċess żarmajnihom u tajnihom ftit deb u fuqhom tajna il-brown wax biex huma jidhru kemm jista' jkun ġodda imma fl-istess ħin jidhru antiki. Li ħloqna hawnhekk f'dan l-ispazju ħloqna sfumajna l-iswed mal-kumplament tal-istampa biex qisha l-istampa qiegħda toħroġ minn taħt id-disinn imma fl-istess ħin qed tieqaf x'imkien ieħor. Mela, l-istampa wara li waħħalniha
ovvjament tajnija sealer fuqha biex ma tingirifx u ma titqattax, użajna il-gold leaf. Il-gold leaf huwa mod huwa materjal li jintuża biex biċċiet tal-amara u oġġetti oħrajn jiġu indurati, imma ridna noħolqu ftit eċċess. F'dal-każ l-istampa dal-wiċċ kellna l-oppost tiegħu, imma l-oppost kien l-istess wiċċ maqlub bil-kontra, allura inti ma titaqqat l-istampa il-wiċċ ma jiġix l-istess. Allura ridna noħolqu effett ta' mera. Ġifieri qed tara l-wiċċ u qed jiġi rifless fil-mera. U dak samni ħana billi użajna il-gold leaf tal-induratura it-tul kollu mis-sieq għal fuq il-wiċċ u bqajna tilajn anka fuq il-wiċċ tal-amara biex hemmhekk dak id-deb intilef u ħloqna effett ukoll effett barokk li qisu immirriħ għaddej fuq l-amara. Li għamilna wkoll ħloqna disinji dawn xaxen jinfetħu ovvjament, fil-ġnub għamilna l-stenciling anka fuq ġewwa u l-stenciling qabbilnieh mal-wiċċ skont li ma stencil għandna fil-wiċċ għamilnieh fil-ġnub tal-kexxum. Mela, li għamilna wkoll daw il-forom hawnhekk żbajnihom suwed u tajnihom ftit deb, ma tajnihomx deb qawwi biex l-attenzjoni ma tkunx fuqhom, imma tkun fuq il-biċċa kollha. Ovvjament dil-biċċa iktar ma tħares liha iktar tara affarijiet differenti u ġodda. Allura hemmhekk tista' toħloq dak l-ambjent li inti trid toħloq l-eċċess f'dal-każ għax din il-biċċa mara ridna intuha effett ta' eċċess u minn hemmhekk aħna komplejna nevolvu billi tajna ftit xogħol ieħor lil din l-amara, pereżempju f'din il-biċċa hawnhekk missejn ftit bil-gold anke fil-biċċa ta' fuq, imma mbagħad il-kumplament in-naħa l-oħra għamilnieh bil-gold leaf kif diġà semmejtilkom. Fl-aħħar tajna il-brown wax fuq il-parti kbira tal-amara. Fuq il-wiċċ tajna ftit, imma fuq hawnhekk ħloqna dal-effett biex kemm jista' jkunu mbagħad il-kuluri li aħna sfumajna f'xulxin joħloq dak l-effett sabiħ u effettiv. Nispera li din is-sessjoni li għamilna illum oġbitkom. Din hija Madame Baroque, fiha ħafna teknika li aħna nużaw waqt il-programmi tagħna u anka fuq affarijiet oħra fejn tidħol is-social media pereżempju, tkunu tistgħu taraw dan it-tip ta' xogħol, tistgħu titgħallmu wkoll tużaw dawn it-tekniċi biex taqduhom flimkien u toħolqu biċċa amara kif qegħdin taraw hawnhekk. Sakemm nerġgħu nittaqgħu id-darba li jmiss, saħħiet.